Matul l-2025 twettqu aktar minn 10,000 siegħa ta' operazzjonijiet fuq il-baħar mill-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta, b'ħidma kontinwa biex jiġu salvagwardjati s-sigurtà nazzjonali u l-fruntieri marittimi ta' Malta. Iċ-ċifri tħabbru waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Glenn Bedingfield fil-bażi tal-Iskwadra Marittima f'Hayward fil-Furjana, fejn ġie aġġornat dwar l-operat u l-kapaċitajiet tal-unità. Hawn intqal li l-Iskwadra Marittima wetqet mijiet ta' patrols u spezzjonijiet, operazzjonijiet ta' infurzar tal-liġi, assistenza lil bastimenti u interventi relatati mal-immigrazzjoni irregolari. Il-Ministru żar ukoll il-bastiment tal-Assa P61 u l-workshops tekniċi tal-Iskwadra fejn ġie spjegat l-irwol tal-bastiment fis-sorveljanza tal-ibħra Maltin, fit-tfittxija u salvataġġ u fil-ħarsien tas-sigurtà marittima. L-Iskwadra Marittima hi responsabbli wkoll mill-ħarsien tal-integrità tal-ibħra territorjali, mill-ġlieda kontra l-kutrabandu u traffikar illegali, kif ukoll mill-loti ta' appoġġ lil korp tal-Pulizija u entitajiet oħra fl-eżerċizzju ta' dmirijietom. Waqt iż-żjara l-Ministru Bedingfield irringrazzja lill membri tal-Iskwadra għad-dedikazzjoni u l-professjonalità tagħhom filwaqt li assigura li l-Gvern se jkompli jinvesti fil-Forzi Armati ta' Malta biex jiġu żgurati r-riżorsi, it-taħriġ u l-mezzi meħtieġa biex din il-ħidma tibqa' titwettaq b'mod effettiv.